L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 17 ta' Ottubru il-Knisja tfakkar lil San Ignazju ta' Antjokja, Isqof u Martri. Nilqakom għal din il-Qudiesa u r-Rożarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jwissina dwar id-dnub li ma jinħafirx, meta noffendu lill-Ispirtu Santu mingħajr ma nindmu. Ejjew naċċettaw il-ħniena tal-mulej billi nersqu għas-sagrament tal-qrar, it-tannieqa tal-maħfra tal-mulej. Sallabt ma' Kristu ngħix imma mhux jien iżda Kristu jgħix fija. Qiegħed ngħix bil-fidi fl-iben ta' Alla li ħabni u ta' ħajtu għalija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kiju flimkien infaħru lill-Alla illum ukoll mal-Qaddis San Ignazju ta' Antjokja li kien isqof u miet martri ġewwa Ruma. Kienu nitolbu li aħna wkoll il-ħajja tagħna tkun xhieda sabiħa ta' kemm hu kbir Alla, kemm hija kbira l-imħabba ta' Alla. U aħna npoġġu l-fiduċja tagħna fih, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, imma nemmnu kemm hija kbira l-ħniena ta' Alla. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti żejjen il-ġisem qaddis tal-Knisja tiegħek bl-istqarrija tal-qaddisin martri. Għatina lil martirju glorjuż li qegħdin infakru llum ikun għalina ta' għajnuna qawwija kif kabbar għal dejjem fis-sema lil San Ignazju ta' Antjokja bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jiena li smajt bil-fidi tagħkom fil-mulej Ġesu u fl-imħabba tagħkom lejn il-qaddisin kollha ma nixbaqat niżżi ħajr minħabba fikom meta niftakar fikom fit-talb tiegħi. Ħalli Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spirtu ta' erf li jirrevejalilkom biex tarfuha sewwa u jdawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom u x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor blaqjies tas-seta tiegħu fina li hemm minna skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smewiet il-fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma mhux biss għaż-żmien ta' issa imma wkoll għalli ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-sebħ tiegħek il fuq mismewiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieħ fomm it-tfal u trabi tal-ħalib.
qed lil-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Inħares lejn ismewwiet Emil Subajk, il-qamar u l-kwiekeb li int qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih. Qed lil-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Ftit inqas mill-allata miltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejh qedlu. Qed lil-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. L-Ispirtu tal-verità jixed għalija, jgħid il-mulej, u intom ukoll tixhdu. Il-mulej magħkom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, bin il-bniedem ukoll jistqar li huwa miegħu quddiem l-anġli ta' Alla. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jien niġħad lilu quddiem l-anġli ta' Alla. Kull min jgħid xi ħaġa kontra bin il-bniedem tinħafirlu, iżda min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jinħafirlux. Meta jeħdukom quddiem is-sinagogi u l-kapijiet u s-setat, toqgħodux tħabblu raskom kif sejrin twieġbu jew x'sejrin tgħidu. Għax l-Ispirtu Santu jgħallimkom dak il-ħin stess x'għandkom tgħidu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hemm żewġ sagramenti li fihom hekk mistednin nitolbu għal dak li jkun. Hekk pereżempju meta niċċelebra l-magħmudija, inħobb anke nsaqsi lit-tfal minn barra li nsaqsi lill-ġenituri u l-parrini x'qed titolbu hekk għat-tarbija, x'tixtiequ għaliha. Nħobb ukoll ninvolvi lit-tfal li jkun hemm x'tixtiequ għal din it-tarbija. Hekk milux kont qed nagħmel tarbija li hekk il-proċess ta' twelid kien jinvolvi ħafna dbatija u riskju. U x'kien saqsejt lit-tfal, wieħed minnhom qal li t-tarbija tkun f'saħħitha. Hekk ix-xewqa għal ħajja u x-xewqa għas-saħħa. Hemm mument ieħor ukoll fil-mument meta hemm koppja li qiegħda tiżżewweġ, hemm barka speċjali wara l-missierna fuq l-arajjes. Ekku fejn nistiednu lil kulħadd biex jitolbu fiskiet għal koppja li qed tibda l-mixja ta' żwieġ tagħha. Ekku f'qalbi ngħid min jafx qed jitolbu n-nies għal din il-koppja, x'inhu l-ġid li jixtiequlhom. Hekk l-okkażjoni tal-lum kemm permezz ta' San Ignazju ta' Antiokkja li miet għal ħabta tas-sena 108, twieled fin-naħa tas-Sirja ma mbagħad inqatel bil-persekuzzjoni ġewwa Ruma. Jgħidu li kien dixxiplu ta' San Ġwan l-Evanġelista, mstejjer li jgħidu tant huwa qrib ta' żmien meta Ġesu, jista' jkun li kien wieħed mit-tfal li Ġesu refa' u berikom, improbabbli minħabba l-età, ma hekk din il-viċinanza ta' qaddis tant viċin ta' żmien ta' Ġesu. Hekk imma fil-ħajja tiegħu huwa sejjer għal martirju, jikteb 7 ittri lil komunitajiet insara differenti u jgħidilhom ukoll x'għandhom jitolbu għalih. Fost l-oħra ma jgħidilhomx jitolbu biex ma jiġix persegwitat, imma jgħidilhom biex jitolbu għalih ħalli jkun maqut ma' Kristu, biex l-għaqda miegħu ma' Kristu tkun l-iktar ħaġa importanti. U l-istess għandna f'San Pawl. Hekk San Pawli hawnhekk qiegħed jitlob għan-nies ta' Efesu. Hekk allura nħalluh jgħallimna hemm x'għandna nitolbu, x'għandu jkun il-qalba tat-talb tagħna.
Ignazju ta' Antiokkja jgħid l-ewwel net li l-Ewkaristija hija mediċina tal-immortalità. Hija mediċina tal-immortalità. Llum hekk Ġesu San Pawl lill-Efesin jitlob għalihom biex jarfu l-għana tal-wirt li tagħkom għall-qaddisin, li tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. It-tama tas-sejħa tagħkom. Hekk aħna mistednin nieħdu ħsieb is-saħħa, il-ħajja. Imma il-ħajja li tibqa' dejjem. Hekk hemm kultant ninsew li Alla lesta affarijiet sbieħ għal dawk li jħobbuh. Kemm kultant ninsew li għandna tama qawwija li lil il-mewt hekk Alla mhux biss jibqa' jħobbna, ma wkoll jibqa' jagħtina ħajja ikbar minn dak li skoprejna s'issa. Hekk San Ignazju ta' Antiokkja ipoġġu qalbu hemm l-Ewkaristija bħala mediċina tal-immortalità tagħtina l-ħajja ta' dejjem. Tfakkarni hekk f'qaddis ta' żmienna biex ngħid hekk mill-Kardinal Francis Van Tuan fil-Vjetnam li kien arrestat minħabba li kien isqof ukoll għamel żmien waħdu fil-ħabs. U darba minnhom tawh iċ-ċans li jikteb in-nies eżi salih u għalilhom għandi bżonn il-mediċina. Hekk fehmu li għandu bżonn ftit inbit ħalli mbagħad ikun jista' jiċċelebra l-Ewkaristija. Hekk fuq idejh kien jagħmel 3 qatriet tal-inbit u qatra ilma, xi biċċa ħobs milli kien jifdlilhom, hekk u hemmhekk jiċċelebra l-Ewkaristija. Hemmhekk sab is-saħħa, hekk quddiem id-disperazzjoni kienet se taħkmu, sab is-saħħa biex iħares il-barra biex jitlob għan-nies ta' żmienu, n-nies li kien iħobb, imma anke n-nies li kien jgħix magħhom. Hekk l-Ewkaristija il-mediċina tal-immortalità. Nitolbu l-mulej allura l-ewwel nett biex ikonna dil-fiduċja, ikonna t-tama f'dak li Alla lesta għalina, x'hu jħobbna issa imma jibqa' jħobbna dejjem. Hekk it-tieni ħaġa li jitlob San Pawl hija li jarfu iżjed lil Alla. Ma jitlobx għalihom affarijiet esterjuri, jien naf li jkollhom ħajja faċli li ma jiġux diffikultajiet li jkollhom il-ġid kollha neċessarji, ma mhux dak il-qalba ta' kollox, imma li jarfu lil Alla. Li jarfu lil Alla. Li jarfuh ukoll permezz tal-aġir tiegħu. Anke dal-Kardinal Francis Van Tuan sab il-qawwa mit-talb biex jgħid isma' issa ma nistax inkun mal-parruċċani tiegħi il-bogħod minnhom li għandi qudiemi huma dawk li huma qassa miegħi. Ħanħobb lilhom. U tant bdew jintlaqtu mill-imħabba tiegħu, mill-mod kif kien jitrattom, uħud minnhom kien jgħallimhom lingwa pereżempju għax dik seta' jħobbhom dak il-ħin, li dawn bdew jinbidlu minn kienu qassa miegħu hemm beda jinbidel. U ta' fuqhom beda jinduna b'din il-ħaġa u allura bdew iċċaqalqu iżjed dawk li jkunu qassa miegħu biex ma jagħmlux ħin wisq miegħu ħalli ma jittieħdux mill-imħabba t'Alla. U dan kien jgħid mela issa għandi ċans nagħmel iżjed ġid. Ħanħobb iżjed nies, ħandewwaqhom iżjed l-imħabba t'Alla. Kemm hi sabiħa li aħna nitolbu għal xulxin biex narfu iżjed lil Alla. Kemm hu sabiħ nitolbu għas-soċjetà, nitolbu għat-tfal u żgħażagħ biex jerġgħu jiskopru is-sabiħ tal-fidi. Ekku fl-aħħar nett San Pawl lill-Efesin jitlob għalihom biex jarfu x'inhu il-kobor bla qis tas-seta' tiegħu fina li hemm minnha. Ġifieri fil-qawwa kbira tiegħu jgħid fi Kristu Ġesu li miet u qam. San Ignazju ta' Antiokkja jgħid jien lil dak li miet għalina l-koll infittex, jien lil dak li qam mill-imwiet irrid. Dil-qawwa kbira hekk ta' Ġesu li qam mill-mewt u li għandu qawwa fuq kull seta, fuq kull ħaġa li tipprova teqret lill-bniedem. Jew nerġgħu narfu kemm hija kbira l-fidi tagħna f'Ġesu li rebaħ il-mewt,
rebaħ kull ħaġa tibda tipprova tkisser lil bniedem. Hekk jew nitolbu li anki aħna t-talb tagħna għall-oħrajn minn barra li nitolbu biex nintelqu f'idejn il-providenza t'Alla, minn barra nitolbu għal xulxin fid-diffikultajiet, imma wkoll nitolbu fuq dak li huwa għażiż għalina, li narfu lil Alla, li narfu x'tama għandna meta l-mulej tagħna anke l-qawmin mill-imwiet, li narfu l-qawwa ta' Ġesu li jirbaħ fuq il-ħażen u fuq il-mewt. Ejjew ma naqtawx qalbna. Il-mulej huwa magħna, huwa ħaj, huwa qawwi. Mqanqlin mill-eżempju tal-qaddisin aħna wkoll nitolbu, aħna wkoll impoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla l-Missier. Għalhekk bħal San Pawlu wkoll jirringrazzja lil Alla għat-tajjeb li kien hemm fl-Efesin, ejjew aħna wkoll nirringrazzjaw lil Alla, nirringrazzjawk mulej u nitolbuk għal tant nies li qed jagħmlu l-ġid fi żmienna, għal tant ġenituri, għal tant nanniet fil-ħarsien u fl-għożża tal-ulied u fit-trobbija tagħhom mod tajjeb, għal tant professjonisti li jagħmlu l-ħidma tagħhom b'dedikazzjoni bil-qalb. Mulej jbierek il-ħidma tagħhom. Tolbuk mulej ukoll nirringrazzjawk għal tant insara madwar id-dinja li dedikati għat-tajjeb minkejja anke reżistenza u persekuzzjoni. Mulej għatina il-ferħ fit-tajjeb li qed nagħmlu. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitlob għat-tfal u ż-żgħażagħ biex ikomplu jiskopru kemm hija sabiħa l-ħajja ta' Alla, biex jiskopru s-sabiħ tal-fidi. Kemm hu sabiħ li tiddedika ħajtek għal dak li hu tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal min qiegħed jitħabat mal-mart, mas-solitudni, għal min qiegħed jitħabat waħdu mal-isfidi tal-ħajja. Tolbuk mulej li jekk jarfu l-preżenza tiegħek isibu wkoll komunità li tersaq qrib u li turi solidarjetà. Ma wkoll il-koll kemm aħna fid-diffikultajiet fis-solitudni fil-mart li npoġġu l-ħarsa l barra u nitolbu għal ħaddieħor. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nkomplu nitolbu għal kull min għandu xi awtorità fid-dinja biex quddiem l-isfidi, quddiem il-responsabilità kbira, quddiem l-għażliet diffiċli l-mulej jagħtihom l-erf u l-kuraġġ biex jagħmlu l-għażliet meħtieġa għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Sir Qaddis nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet hekk inti tisma' wkoll il-karba li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, mexxina bl-ispirtu Qaddis tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Tajtna dal-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Firu glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek kif ogħġbok tilqa' s-sagrifiċċju ta' ħajtu
li joffrilek l-Isqof Sant Injazzju ta' Antiokkja li fil-martirju tiegħu sejjaħ lilu nnifsu qamħ ta' Kristu maġun f'ħobs safi bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Injazzju ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb, meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef. U ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik permezz ta' Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lil kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbierek int Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħen għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Injazzju ta' Antiokkja u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nintelqu fil-dejn il-providenza kbira ta' Alla
aħna nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. Nitolbuk la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi id-dnub tad-dinja. Ħen aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Binna mulej bil-ħobs tas-sema aħna u nfakru id-daħla ta' San Injazju ta' Antjokja fis-sema, qawwina b'dan il-ħobs biex jagħmilna nsara tas-sew fl-isem u fl-emil bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana sma talb tana ħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kisma talb tana dak li twilet għalina u rrit jkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej
l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-ar ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija tilfet lil bina Ġesu
wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mill-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa tama tana, slim għalik li l-ekinajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva, li l-eknedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmu. Ija mela bukata tana daw għallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tijek, u ħanina u pija u ħelwa Virġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jistrieħu jiddifuhom. fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlopalina, imqazza Alla, itlopalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlopalina, Om ta' Kristu, itlopalina, Om il-Knisja, itlopalina, Om tal-ħnina, itlopalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlopalina, Om it-tama, itlopalina, Om liżjed safja, itlopalina, Om liżjed nadifa, itlopalina, Om muxebba, itlopalina, Om bla teba, itlopalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlopalina, Om tal-aġeb, itlopalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlopalina, Om ta' min ħalaqna, itlopalina, Om ta' min salvana, itlopalina, xebba kollok aqal, itlopalina, xebba li tistħoq kull qima, itlopalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlopalina, xebba kollok seta, itlopalina, xebba kollok ħnina, itlopalina, xebba dejjem marbuta malla, itlopalina, mera tal-qdusija, itlopalina, tron tal-erf, itlopalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlopalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlopalina,
Amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina. talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-issem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-issem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, birka l-kbira Alla Marija Santissima, birka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Parus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb.
Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu l-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Ħlas f'Ħal-Qormi. Ninformawkom li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Il-kumplament tal-għodwa tajba.